L-bira hullum qed jiċċelebraw jew iċċelebraw eluq sninu. U fis-sufan hawnhekk fuq is-sufan miegħi għandi kantanta bravissima li sajf li għadda kelli l-pjaċir ukoll nintroduċijilkom, ovvjament. U llum reġgħet qiegħda magħna hawnhekk minħabba okkażjoni oħra partikolari ħafna li għandha x'taqsam naturalment mal-kant u mal-mużika. Ninsellimlek Martina Fenek, grazzi ħafna tal-li oġbok terġa' tiġi. Għal-min forsi ma nsertax kien maħna dak kien arbet introduċejtek, jew forsi qed jarak għall-ewwel darba. Ngħidulhom xi ħaġa żgħira fuqek Martina. Twellit fl-2001, għadek żgħira ħafna. Però għalkemm għadek żgħira mis-CV għandi hawnhekk qudiemi għandek ġa bagol ta' esperjenza sabiħa ħafna. Bdejt żgħira flimkien ma' Felicien Brinkat u mbagħad ma' Glenn Vella u xek. U parteċipajt festival lura fl-2016 bil-kanzunetta Make You Feel My Love. U hawnhekk inti kont erbaħt fl-ewwel post li waslitek biex tmur propju għal Euro Pop Contest ġewwa Berlin. U minn hemm the rest is history. Ekku, għajna mixjin. U propju llum inti qiegħda hawnhekk għaliex inti ħadkun qed tirrappreżenta lil Malta, mhux il-Eurovision Song Contest, però huwa kif naqbad ngħid taster ta' dan il-festival għaliex inti ħadkun parteċipanta fl-OGAE Fan Vision tal-2024. U propju inti intażilt mill-Maltin li kienu qed jikkonkorru għal dan il-festival. Kif ġiet il-ħaġa? Spjegana naqra, Martina. Ftit tal-ġranet qabel ma ovvjament inalqu l-applikazzjonijiet, tkellimt ma' Mark, nsellimlu minnaw il-Mark Alleja Bejlis, fejn ovvjament ħeġġiġni sabiex napplika għal dan il-festival. Ovvjament batna il-video tagħna bħala audition. Kanzunetta oriġinali jew kanzunetta cover? Kanzunetta cover li hija mill-Eurovision, eżatt. Ridet tkun hekk. Ekku, għażilna Hold Me Closer illa li xrajna li kienet waħda mid-diski li taħdem ħafna. U ovvjament intażilt minn fost il-kantanti Maltin kollha illi applikaw. U propju inti nhar is-sibt, mhux hekk għax konna qed nitkellmu ftit qabel. Ħalna oner. Ħanaraw ftit il-filma tiegħek. Martina, di tal-audition u xek? Din hija d-diska li ħanitla biha hemmhekk ġewwa l-Ġermanja. Ħanismgħu ftit flimkien. Silta vera sabiħa li teżalta ħafna il-vuċi tiegħek ikolli ngħid. Kienet winning song, kellkom tażlu winning song jew kanzunetta li tkun basta tkun ipparteċipat fil-Eurovision. Il-kanzunetta li għażilna l-audition sfortunatament kienet tiġa meħuda minn parteċipant li ħajkun qed jipparteċipa nhar is-sibt. Sewwa. Allura kellna mmorru għal option oħra. Ħaġa oħra. U jkolli ngħid li għamiltu għażla tajba ħafna. Ekku, kienet waħda mid-diski ovvjament tal-qalba ħafna u tixraq ħafna anke l-vuċi u l-mod ta' kif tiġi interpretata. Kif qed tipprepara nhar is-sibt li ġej? Ifhimni preparamenti ilhom għaddejjin issa mal-tul ta' ġimgħat, ovvjament, rehearsals kemm vokali, għandna wkoll il-set tal-ħwejjeġ u l-affarijiet kollha lesti. Nisperaw li jkollna prestazzjoni issa mill-laqwa. Ikonna l-opportunità li nsegwuh dan il-festival? Aħna bħala Maltin, ġifieri jew se tkun behind closed doors, jew minn biss ħajġi hemmhekk isegwih. Ekku, u ħajsir live, ġifieri għal daw kollha li ħajkunu hemmhekk live. Nittamaw li jkun hemm xi filmati, forsi min jaf. Jekk il-bambiriet nerġgħu nistidnuk. Forsi bħala rebbieħa ta' dan l-OGA. Jalla. Però apparti minn hekk, naturalment kulħadd jipprova jagħmel l-aħjar tiegħu biex imur l-aħjar li jista'. Imma bħalma nafu daw il-festivals jiddependu minn ħafna fatturi. L-importanti li għalik din tkun esperjenza oħra, rikka, li tkompli saħħaħlek il-karriera tiegħek u min jaf forsi tiftaħlek aktar bibien għal affarijiet oħra fil-karriera tiegħek, Martina. Wara din x'għandek aktar?
Ovvjament, dan is-sajf huwa naqra sajf busy. Impenjattiv. Ekku. Sinjal sabiħ. Iva, ġifiri ħankun parteċipanta wkoll f'kuntest lokali. Finalista f'kuntest ieħor. Ekku. Hemm ċans li tisimgħu xi mużika oriġinali, però moħa. Tista' tgħidilna bil-Malti jew bl-Ingliż? Bil-Malti. Il-Malti huwa għal-qalba ħafna, ġifiri. Proset, u meta miktub minn awturi u kompożituri tal-affarijiet tagħhom li jafu jħadmu l-Malti tajjeb. Wisq sabiħ. Eżattament. Proset, hej. Ismani, naf li għandek xi filmati ieħor? Nistgħu narawh? Għandna xi filmati ieħor mela li? Ok, ħsibt li għandna xi filmati ieħor, Beżli. Martina, il-qudiem fejn tarak minn hawn għal 10 snin oħra? Ifimni, jiena persuna li kemm jista' jkun nipprova nimxi pass pass. So, grata ħafna b'daw l-affarijiet li qed nieħu sem fihom bħalissa, ovvjament naraw iż-żmien se joffri. Dejjem nixtieq li nkompli nikber f'dil karriera, ovvjament għax hija karriera l-qalba ħafna, però ovvjament willing għal dak kollu li jiġi. Tajjeb ħafna. Proset, Martina. Jiena fissem id-dirigenti u fissem anka Marisa u Debbie nawgurawlek ħafna suċċess mhux biss għal-festival ta' Nhar is-Sibt u anka l-konkors lokali li għandek fis-sajf. Grazzi ħafna. Imma l-karriera sabiħa li diġà tidher ix-xemx minn filgħodu turik kif jgħidu Malti. U inti tidher li persuna dedikata u tħobb l-affarijiet kif għandhom ikunu. Eżatt. U allura nixtiequlek kull suċċess. Grazzi ħafna minn qalbi. Grazzi ħafna. Tajjeb, u grazzi tal-li oġbok tkun mistiedna tagħna darba oħra. Grazzi. Eżis telespettaturi minn hawn ħanaddu għal ringrazzjamenti għalija. Tajjeb, narawkom minn hawn ftit ieħor. Leontin tixtieq tirringrazzja lil Unique Taste Boutique għal ħwejjeġ